Kontroversi oħra fil-Parlament Ewropew li fil-qalba tagħha hemm il-President tal-Parlament Roberta Metsola. Din id-darba l-kontroversja tirrigwardja proġett li tmexxija tal-Parlament Ewropew qed timbota l quddiem biex parti mill-bini li diġà għandu l-Parlament fil-Belt Franċiża ta' Strasburgu jiġi konvertit f'lukanda esklusiva. Jekk isir dan ikollha tinxtara binja oħra li tiswa l-miljuni sabiex il-Parlament jagħmel tajjeb għall-uffiċini li se jitlef minħabba l-lukanda. Il-Gvern Franċiż b'insistenza jrid ibih din il-binja ġdida fjamant tal-Parlament Ewropew. Iżda bosta membri parlamentari Ewropej u osservaturi qed jirrimarkaw li l-Parlament assolutament m'għandux bżonna. Minkejja dan f'mument meta ħafna ċittadini madwar l-Unjoni Ewropea ma jistgħux ilħaqu mal-ħajja u huma maħkuma minn inċertezza kbira, it-tmexxija tal-Parlament Ewropew tidher determinata li jinstab mod sabiex dan ix-xiri issir xorta waħda. F'kummentarju bit-titlu Grand Hotel Metsola, il-ġurnal influenti Politico Svela li fitra li batet lill-Gvern Franċiż fi frar li għadda, Roberta Metsola qalet li tilqa' bil-qalb l-idea li ssir lukanda f'binja proprjetà tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Bħala ġustifikazzjoni qalet li dan l-iżvilupp jista' jgħin sabiex itaffi l-pis fuq is-settur tal-lukandi fil-belt. Iżda l-ġurnal Politico fakkar li dan l-hekk imsejjaħ pis jeżisti biss għal ftit jiem fix-xahar meta d-deputati Ewropej jivvjaġġaw minn Brussell lejn Strasburgu għas-seduta plenarja. Politico qal li l-korrespondenza kollha li raw il-konverzazzjonijiet li kellu ma' uffiċjal tal-Parlament Ewropew jindika li Metsola hija ħerqana biex tagħti lill-Franċiżi dak li jridu u tara li l-Parlament Ewropew jixtri l-binja ġdida. Il-ġurnal jgħid ukoll li se jkun diffiċli għal Metsola biex tiġġustifika din nefqa kbira meta kulħadd jaf li kif in is-sitwazzjoni bħalissa, il-Parlament m'għandux verament bżonn ta' aktar spazju fi Strasburgu. Il-ġimgħa l-oħra l-Parlament Ewropew ma waqqafx ix-xiri tal-binja l-ġdida mingħand il-Gvern Franċiż għal vot wieħed biss. Id-deputati Laburisti Maltin fil-Parlament Ewropew il-koll ivvutaw favur l-emenda sabiex ma jsirux dawn l-ispejjeż inutli, filwaqt li d-deputat Ewropew Nazzjonalista David Casa ivvota biex Metsola u sħaba jkunu jistgħu jwettqu l-pjan tagħhom. Aktar kmieni din is-sena Roberta Metsola kienet fiċ-ċentru ta' kontroversji oħra wara li ġie sfelat ftehim sigriet li kien jinvolvi l-gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew jiġu aġevolati mit-tmexxija tal-Parlament b'karigi għoljin f'Direttorat Ġenerali li allegatament inħoloq apposta. Ġie rrappurtat li bit-tpattija dawn il-gruppi appoġġjaw li Chief of Staff ta' Metsola biex isir is-Segretarju Ġenerali ġdid tal-Parlament, minkejja li l-kandidati l-oħra kienu evidentament aktar kwalifikati. Ftit ġimgħat ilu Politico rrapporta li fost l-uffiċjali tal-Parlament Ewropew qed iddur ix-xnija li l-kwistjoni tax-xir ta' din il-binja ġdida kienet waħda mir-raġunijiet għaliex Stéphane Séjourné il-mexxej tal-grupp politiku Renew Europe wieħed mill-gruppi involuti fil-ftehim sigriet, appoġġa tpoġġija ta' Chief of Staff ta' Metsola bħala Segretarju Ġenerali fil-Parlament. Séjourné huwa allejat mill-viċin ħafna tal-President Franċiż Emmanuel Macron. Jekk ix-xnija hija minnha, allura dan ikun ifisser li issa tmexxija tal-Parlament Ewropew trid tpatti lill-Gvern Franċiż għal favur li għamilha fil-konfront ta' Chief of Staff ta' Metsola. Intant il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew iddikjara li mhux se jaqta' qalbu milli jirnexxielu jwaqqaf dik li rrefera liha bħala ġennata. Kemm il-grupp tal-SND kif ukoll il-grupp tal-Ħodor fil-Parlament Ewropew qalu li mhumiex konvinti li l-Parlament ta' bilħaq għandu bżonn binja ġdida fi Strasburgu, jew li għandu jikkonverti waħda mill-binjiet tiegħu f'lukanda sabiex tkun tista' tinxtara binja ġdida li l-Gvern Franċiż ilu jrid ibieħħa b'insistenza. Il-kontroversja issa tinstab fuq fhom kulħadd fl-istituzzjonijiet Ewropej u anke barra minnhom u sansitra spiċċat is-suġġett tamim li qed jiddawwar fuq l-internet.